Ministru, f'dan is-servizz għadna kif smajna li qed ikomplu jissaħħu ċerti miżuri ta' sigurtà anke jekk m'hemmx teddida fuq pajjiżna. Dawn huma miżuri li se jibqgħu jittieħdu fi żmien li ġej u x'passi kontu qed tieħdu f'dawn l-aħħar sigħat? Mela, naturalment nikkonferma dak li qal il-Prim-Ministru, jiena kont f'kuntatt miegħu wkoll u importanti li naturalment ma nallarmawx in-nies. Jiġifieri anke sa ftit minuti ilu tkellimt mal-forzi tas-sigurtà biex nassigura ruħi li l-ewwel nett l-affarijiet qed isiru barra minn hekk biex nara li u nikkonferma li m'hemm l-ebda teddida għal pajjiżna u fil-fatt nista' nikkonferma dan. Teddida għal pajjiżna m'hemmx, imma aħna nieħdu l-prekawzjonijiet biex inserħu moħħ in-nies u biex anki jservi ta' deterrent. U allura għalhekk ittieħdu miżuri ulterjuri għax qed nfakkar li l-preżenza tal-pulizija fl-area tad-departures u l-arrivals diġà kienet hemmhekk, illum saħħaħnija u saħħaħnija anke permezz tal-preżenza tal-klib tal-pulizija u saħħaħnija wkoll fuq barra tad-departure u l-arrival fejn hemmhekk għandna anki l-soldati li qed jgħinu lill-pulizija f'din il-ħidma. U allura għamilna dan mhux għax hemm teddida u qed nirrepetiha għal diversi drabi għal tal-apposta, imma biex inserħu moħħ in-nies u l-miżuri ħadnihom biex naturalment ikunu bħala prekawzjoni għal dak li seħħ fl-Ewropa llum. Naturalment. Meta nitkellmu dwar dawn il-miżuri ulterjuri qed ngħidu fl-akwati tal-ajruport? Mela, ħadna miżuri fl-akwati tal-ajruport fejn huwa ovvju li hemm bżonn wieħed iżid l-attenzjoni tiegħu, anke minħabba dak li seħħ anke ġewwa Brussell kif segwejna, però anke fejn hemm il-seaport minn fejn anki jivvjaġġa l-katamaran. U allura hemmhekk żidna anki l-preżenza tal-pulizija aktar frekwenti, ħalli hemmhekk ukoll aħna nkunu l-entry point ieħor apparti l-ajruport huwa permezz tal-baħar inkunu nistgħu nserħu kemm jista' jkun moħħ in-nies li jaraw il-forzi tas-sigurtà, però teddida fuq pajjiżna m'hemmx, aħna se nkomplu nsegwu anki fis-sigħat u l-ġranet li ġejjin. U naturalment skont iċ-ċirkustanzi wieħed jaġixxi, però qed inserraħ moħħ kulħadd li kif qal anke il-Prim-Ministru jekk ikun hemm xi forma ta' teddida aħna dan ngħiduh, nkunu ċari man-nies tagħna, però il-fatt li m'hemmx teddida ma jfissirx li m'għandniex nieħdu prekawzjonijiet u dak li għamilna permezz tal-azzjoni ta' dalgħodu. Grazzi ħafna Ministru, l-kumplament tal-ħidma tajba.